Hello, merħba, jena Gordon Attart u nippreżentalkom din il-presentation qasira ta' xini People String. Mela, People String eżatt xini? Mela, People String hija dik xi ħaġa li inti dejjem xtaqt li issa fl-aħħar qiegħda hawnhekk. Illum l-internet tista' tgħid sar parti essenzjali minn kull wieħed u waħda minnha. Mela, ħanaraw u nispjegalkom x'inhi eżatt l-użu u kif tagħmel l-użu ta' People String. L-użu tal-internet f'paġna waħda huwa t-titlu ta' dan is-slide għax eżatt People String hija u se tkun il-homepage tiegħek li minna tista' tagħmel dak kollu li tagħmel fuq l-internet. Mela, li tista' tagħmel tiċċekkja l-email, tista' tisserċja fil-Google, tista' taċċessa l-Facebook tiegħek jew kwalunkwe social media oħra. Tista' tilab lob interattivi u lob forsi li tħobb tilab bħal pool, lob oħra li People String stess qegħdin jaħdmu fuqhom li ħajkunu ħafna ħjar minn Farvel u Moviewars għax inti meta ħatilabhom dawn ser iħallsuk. Ser taqla l-flus, iva, sewwa smajtu. U waħda mill-iktar affarijiet importanti li iktar sigurta fil-profil tiegħek. Imma vera li People String hija bxejn? People String da żgur li hija bxejn. People String hija bxejn illum, għada u dejjem. M'għandekx ħlas la biex tidħol, la ħlas fix-xahar jew ħlas fis-sena xejn minn dan. People String hija free. Il-komunità ta' People String. Mela, illum il-ġurnata u ħafna social medias differenti, kif ġa tafu, waħda mill-iktar famużi tista' tgħid hija Facebook. Hemm ukoll Google, eBay, Amazon u eċċetera eċċetera. Imma kif People String ser jaffordjaw iħallsu lili billi niċċekkja sempliċement l-email tiegħi. Mela, din hija interessanti. Hawnhekk għandkom sample ta' kif People String tiġġenera u taqla l-flus. Mela, kif tagħmel il-flus prattikament. Mela, din hija sample tal-homepage, sewwa, hawnhekk kif qed nurikom fejn imdawwar bl-aħmar huma r-riklami. Għandek banner fuq, għandek banner fil-ġemp, f'naħa tax-xelluk, u inti bekk qed tiġġenera riklami. Kull darba li tidħol, kull darba tiċċekkja xi ħaġa tmur lura, tagħmellek paġna oħra, paġna oħra, paġna oħra. U inti dejjem qed tiġġenera r-riklami ġodda, ovvjament fuq is-sajt. Bekk inti qed tiġġenera income, l-ad revenue, dak li jgħidulu advertisement revenue. Mela, Facebook versus People String. Kontu tafu li Facebook li hemm madwar 450 miljun persuna fiha tagħmel fuq minn biljun dollaru Amerikan profitti fis-sena mir-riklami li tiġġenera biss. Kontu tafu? People String taħdem sistema differenti. Għaliex, għax taqsam 70% mir-riklami li tiġġenera, kif femtkom fi slide ta' qabel, miegħek li tuża People String, waqt li qed tuża ovvjament l-internet. Jiġifieri, People String hija tfisser income għal but tiegħek. People String, mela, People String hija l-unika homepage li għandek bżonn fuq l-internet minn fejn inti tista' taċċessa għal dak kollu li inti taċċessa li fuq l-internet. Bħal ngħidu aħna l-email, kif qedtilkom, il-Facebook, il-lob, tkun aktar friendly tiċċettja man nies ukoll, ħaġa oħra interessanti, tixtri l-iktar ħaġa importanti, tixtri u tieħu il-rebate lura. Xi ħaġa sabiħa u interessanti wkoll. Tista' torganizza wkoll inti il-websites favoriti tiegħek, just tikklikja darba fuqhom għax ikunu qegħdin fil-homepage tiegħek ta' People String u inti just bi klikk waħda tmur direttament fuq
dik il-website ta' li inti tixtieq. Jiġifieri barra li hija homepage jew ukoll tista' tgħid tifrankalek il-ħin ukoll. F'kelma waħda hija tal-ġen. Mela, biex naqd il-presentation mur għandak il-persuna li għaltlek dan il-video presentation ta' PeopleString illum u tħol free biex tibda ukoll inti wkoll tuża di PeopleString u tagħmel ekstra flus fil-but tiegħek. Jiena Gordon Attard, ringrazzjakom tal din il-ftit minuti ta' presentation fuq PeopleString. Kolkom xi domandi saqsu wkoll lil min għalilkom b'din il-presentation, narakom iktar tard. Grazzi.